Dinja l-poddata numru 665 fis-sensiela ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. Fil-poddata tal-lum għandna edizzjoni speċjali li fiha senatu ħarsa li dawk li intom semmija ta' din il-poddata għażiltu bħala l-għażliet tagħkom ta' l-2022 minn dawk li kienu diski u recordings oħra maħruġa matul is-sena. U se niftħu propju b'dik li intom għażiltu bħala l-EP favorit tagħkom għall-2022 On the Dance Floor minant Madwar Disco. Il-tqajna l-edizzjoni speċjali ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant numru 665 bid-dettalji bħal dejjem permezz ta' ToniSant.com. Illum il-poddata hija speċjali fis-sens li qegħdin inħabbru l-għażliet tagħkom, ir-rebbieħa nistgħu ngħidu hekk tal-għażliet tagħkom għal diski u recordings l-oħra illi ħarġu matul is-sena li għaddiet l-2022. Konna qed nirċievu il-voti tagħkom matul ix-xahar kollu li għadda Jannar ta' din is-sena l-2023, irċevejna 1134 vot minant 162 persuna individwali f'7 kategoriji. U diġà smajna u rajna anke jekk qed taraw il-verżjoni video l-ewwel waħda li huwa l-EP dak tal-Madwar Disco u On the Dance Floor. U ngħaddu allura għall-album. L-album huwa wieħed illi forsi jissorprendi lil xi wħud tal-fatt li huwa grupp relattivament ġdid fix-xena u għall-grupp għawċi The Joy Givers. L-album tagħhom baħar jaqsam minnu se nisimgħu Fiskiet ta' qalbna. Għalix il-bniedem jażel li jintrabat ma tant gerfix u storbju għaljenat.
nużaw is-sensi tagħna biex nitfixklu u nozzu bla nifs ngħixu f'ġen sfrenat. Induru bħal zugraga u nistordu u lanqas biss nintebħu b'tant sabiħ. Ejjew nużaw is-sensi biex niskopru x'misteru u l-ħolqien u x'hemm ġo fih, x'hemm ġo fih. Fiskit ta' qalbna nifhmu l-kliem li hemm fil-qalb. Fiskit ta' qalbna. Kull ħarsa niflu, kull id inħossu, kull anja nfaħru. Kull sejħan nemmnu. Fiskit ta' qalbna nifhmu l-kliem li hemm fil-qalb. Fiskit ta' qalbna. Kull dema nimsku, kull nifs irrejqu, kull karba nsostlu, kull weġa nfejqu. Jistaġbu dak l-għajnejn meta jisimgħu iskit tal-baħar jimed bla waqfin. Widdejna nwaqfu xi niskopru l-kobor tardum li kull ma jmur jisfida żmien. Kemm aħna xejn tal-univers solenni għax qisna qatra waħda fl-oċean. Til-qatra midru deb is-siwi tagħha bil-ħila il-ċaċet tara fuq l-qijan u l-qijan. Fiskit ta' qalbna nifhmu l-kliem li hemm fil-qalb. Fiskit ta' qalbna. Kull ħarsa niflu, kull id inħossu, kull anja nfaħru. Kull sejħan nemmnu. Fiskit ta' qalbna nifhmu l-kliem li hemm fil-qalb. Fiskit ta' qalbna. Kull dema nimsu, kull nifs irrejqu, kull karba nsostlu, kull weġa nfejqu. U jekk xi darba notru taħt biżejjed u jekk ir-raġġ tebili ma narawx inqumu minnu fih bit-tama f'qalbna mid-dalma ta' tbatija ma nibżawx, ma nibżawx. Fiskit ta' qalbna nifhmu l-kliem li hemm fil-qalb. Fiskit ta' qalbna. Kull ħarsa niflu, kull id inħossu, kull arja nfaħru. Kull sejħan nemmnu. Fiskit ta' qalbna nifhmu l-kliem li hemm fil-qalb. Fiskit ta' qalbna. Kull dema nimsu, kull nifs irrejqu, kull karba nsostlu, kull weġa nfejqu. Fiskit ta' qalbna. Fiskit ta' qalbna maħuda mill-album Baħar Jaqsam li jintom votajtu bħala l-album ta' l-2022 fl-għażliet ta' diski u recordings oħra li ħarġu matul il-sena 2022. Tajjeb li naddu allura anka għal-li miss għal-fatt li hawnhekk mingħajr sorpriża ta' kważi xejn għala fost il-Maltin bbażati barra minn Malta lil Alex Holden. A gust of wind has caught me now, floating off in all directions. I think I'll stay here in the clouds and take the time for self-reflection. I may never come back down, never come back down from this high. I don't feel like a local, nor do I feel like a tourist. I pulled my roots up and I left. Was it for the best? Does that
make me a vagabond or a gypsy chasing the moon? Sometimes I feel like I'm living in a movie, or I've been drawn into a cartoon. I hope my wings won't fail me now, even if they aren't real. I think I'll stay here in the clouds, where the birds know how I feel. I may never come back down, never come back down. Does that make me a vagabond or a gypsy chasing the moon? Sometimes I feel like I'm living in a movie, where I've been drawn into a cartoon. Does that make me a vagabond or a gypsy chasing the moon? Sometimes I feel like I'm living in a movie, where I've been drawn into a cartoon. Into a cartoon. Into a cartoon. Into a cartoon. Vagabond minant Alex Holden illi jintom għażiltuha bħala l-preferita tagħkom għat-tielet sena nfila fost il-Maltin illi huma bbażati barra minn Malta. U meta ngħid għat-tielet sena nfila fil-verità huma 4 snin, ġifieri wara 3 snin illi votajtu għaliha mill-2019 sal-lum hija Alex Holden, Alexandra Holden, illi ħadet post ħalli ngħidu hekk Joseph Calleja. Joseph Calleja kien jagħmel din il-ħaġa regolarment fis-snin ta' qabel, imma Alex Holden ukoll kontu votajtu għaliha l-ewwel darba fl-2015 fost il-favoriti tagħkom ta' dawk li huma bbażati barra minn Malta. Li mess hija dik tal-video bil-Malti, u fil-kategorija tal-video bil-Malti ma jistax jonqos illi kellna taqtija mhux ħażin din is-sena anke bħalma jkollna f'snin oħra. Hawnhekk infakrukom anke illi l-videos aħna nurruhom permezz tal-YouTube, fuq il-YouTube jekk tażlu anke subscribe fuq il-channel ta' ToniSant.com, anke tirċievu jekk tażlu dik il-qampina notifikazzjoni kull darba illi toħroġ edizzjoni ġdida ta' Mużika Mod Ieħor permezz tal-YouTube. U għal videos bil-Malti, allura għanna l-Brikkuni u taħħom jisima Insa. Tixtiqni inġelek ma nistax, kif saqaj kalat etli insa. Tmissni inġelek ma nistax, skorrejt ċarin bis-sawm irrid issa. Jekk jien ngħid lemin inti ġbed lejn ix-xelluk, kif nipponta mpoġġi ftit ħdejk mill-ewwel tqum, araw naqra għal-min issalla pil-bambin.
tal-rasi u l-ilma kien wisbax. Il-pura verità imnieħret twil wis il-sini wis laxk. X'intistenna li nagħmel ta' birruħi li konna bisbih. Liet il-mewġa stajt nirkeb mingħajr ma ninċaħar. Morlem jew ejja law ħanejdlek jien, ħanejdlek kif ikun il-veru bih. Ersaq law ħanqedek ja demonju kif ma xbajtx tagħmel ta' birruħek l-nar ma jarax. Kemm inta dak għal kull sellum li noħroġ tolli l-ħajr. Issa wistajt, issa l-ħaqna kibna u tafli flok il-bejk ser nispiċċaw nafsu il-każ. Insemmek minant il-Brikkuni il-video taħħa għaziltu bħala il-video preferit ta'kom għal-2022 fost il-videos bil-Malti. Hemm ukoll 3 kategoriji għal-videos u naddu għal dik issa l-introduċejna għall-ewwel darba din is-sena fl-2022, ivvotajtu għalija matul Jannar ta' l-2023, nirreferi għal kanzunetta ta' Filip Vella fil-verżjoni tal-grupp Mara. Din hija x'importani. X'importani jekk taħdejja sakranazz, jekk il-bib maqful katnazz, x'importani. X'importani jekk l-imsaġar ma jwardux, jekk il-ġiżi ma jfuħux, jekk jistaħba il-bebbux, jekk ix-xejn jistembaħ trux. X'importani. X'importani jekk it-toroq imħafrin, jekk tal-linja mżegilgin, jekk inqata ċinturin, jekk idol iżveljarin. X'importani. Jimportani bis-sigut, jimportani min se jmut, basta jħalli li l-inferfer u baxxut. Jimportani bis-lum, jimportani kemm se ndum, għax bil-liri tista' tixtri l-aħħar jum. X'importani jekk iż-żgħażagħ ma jridux, jekk l-irwiefen ma jonfux, jekk il-ċiċel ma jtirux, jekk il-boloħ ma jifmux. X'importani. X'importani jekk il-porv li ħadu n-nar, jekk il-ħażen mara l-lar, jekk ix-xjat insertu d-dar, jew jekk l-era xaddu ħdar. X'importani. Jimportani bis-silbut, jimportani min se jmut, basta jħalli li l-inferfer u baxxut. Jimportani bis-lum, jimportani kemm se ndum, għax bil-liri tista' tixtri l-aħħar jum.
ma' ġembi qed jittallab jew inkella ħabta u sabta hija qadrit minn tulu fl-art. Jiena x'taħti jekk bħalissa faqqa gwerra alla rieda jew inkella x'għandi x'naqsam jekk il-ġnien imtela skart x'importani jekk l-irwiegel qed ibassru xi twakiefra jew inkella ħabta u sabta jaqaf janni l-amorin jiena x'naħti jekk l-iskejjel donhom saru manikomju x'naqsam jekk il-lejla għadu jmek jekk l-assassin jiena x'naħti għax għandi x'naqsam. Importani biss il-but, importani minn se jmut, basta jħalli li l-inferfer u paxxut. Importani biss illum, importani kemm se ndum, għax bil-lili tista' tixtri l-aħħar jum. X'importani jekk l-irħula jisfaxxaw, jekk l-bliet jibqa' l-babaw. Il-lyric video ta' din is-silta li għandna smajna x'importani binant mara u għadak li għażiltu intom fost il-diski recordings l-oħra maħruġa matul l-2022 bħala il-lyric video tas-sena. U fadal anka video ieħor, imma qabel niġu għalih, xtaqt illi anka naddu għal dik is-silta maħruġa online. F'din il-kategorija kellna ħafna nominazzjonijiet u fil-fatt anka kien hemm taqtija għal 5 post ta' xejn anqas minn 6 esponenti spiċċaw fil-5 post f'din il-kategorija, imma fl-ewwel post għal siltiet maħruġa online insibu lil 1905 u s-silta tiegħu jekk jidħol il-mewġ. Jekk jidħol il-mewġ ma jimportanix għax naf li jien għandi lilek. Jekk jidħol il-mewġ ma jimportanix għax naf li jien għandi lilek. Ġewwa fija qalba dejja mija int perfetta nkun realist inħoss wis għandi bżonn biopsija jsaħħar nitlift il-mira motivajtna l xi ħaġa ħjar. Kambjamenti ta' frekwenzi dan huwa l-lejl. Fuq il-kuxjenza xejn ma jiġi b'xejn fil-preżenza tal-għajnejn, fil-preżenza tal-għajnejn, fil-preżenza tal-għajnejn. Miguel u 1905 u l-silta jekk jidħol il-mewġ li jintom votajtu il-favorita ta'kom tal-2022 għal materjal maħruġ online. U fadal allura l-aħħar silta minn l-aħħar kategorija u din hija għal video illi mhux bil-Malti din darba u dak illi għażiltu intom u dak minn għand Lindsay għal Dopamine. You send my body into action. It's like I come alive. Call it a chemical reaction, but I feel it deep inside. Let it rise up and take you away. Feel the rush through your whole body. Oh my God, when it hits so hard and it feels so good, baby, I don't wanna stop. It's crazy, I'm addicted and you're my drug, I'm an ecstasy and I just can't get enough. You're my king, you're my dopamine. We started dancing, now we're floating. I look into your eyes. It's like the perfect sugar coating. The way you get me high, get me high. Let it rise up and take you away. Feel the rush through your whole body. Oh my God, when it hits so hard and it feels so good, baby, I don't wanna stop. It's crazy, I'm addicted and you're my drug, I'm an ecstasy and I just can't get enough.
U bid-dopamine ta' Lindsay aħna ġejna f'tmiem ukoll tal-poddata tal-lum ta' Mużika Mod Ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Dan għażiltuh intom fost il-diski u recordings l-oħra li ħarġu matul is-sena li għaddiet l-2022 bħala il-video mhux bil-Malti preferit tagħkom. Il-siltiet innominati kollha ssibuhom permezz ta' l-M3P fuq m3p.com.mt mingħand il-Multimedia Memory Preservation, il-Malta Music Memory Project kif konna nsibuh ukoll. U sakemm nirġgħu ta' darb'oħra nfakkarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Sa ma nerġgħu niltaqgħu jiena minn qalbi. Nawguralkom is-saħħa.